Jonqos biss l-aħħar imbuttatura biex pajjiżna jasal għal ftehim dwar żieda fil-paga minima. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta tnejn filgħodu indirizza konferenza dwar ix-xogħol organizzata mill-General Workers Union u l-Forum Unions Maltin. F'dan l-istadju ta' diskussjonijiet appella li biex jintlaħaq il-ftehim maħħari jeħtieġ li kulħadd iċedi biċċa. Dan meta baqa' xi ftit kwistjonijiet minuri xi jkunu riżolti. Il-progress sar wara li saru ħafna laqat mal-partiti konċernati, laqat estensivi bl-involviment ta' chairperson tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Soċjali u Ekonomiku John Bencini. Waqt il-konferenza bl-isem l-isfidi soċjo-ekonomiċi Ewropej fid-dinja tax-xogħol, il-Prim Ministru innota t-titjib ekonomiku u l-progress soċjali u rrimarka kif dan kien gvern li għamilhom it-tnejn. Fil-waqt li saħarsa lejn is-sitwazzjoni li wiret il-Gvern fl-2013, il-Prim Ministru Muscat irrimarka li dak kien iż-żmien li mill-ewwel inħasset il-ħtieġa li jkun hemm bidla fid-direzzjoni. U dan seta' jsir b'żewġ metodi, issir iktar afsa fuq il-ħaddiem u jinqataw l-ispejjeż jew jinfetħu beraħ l-opportunitajiet tax-xogħol. Gvern Laburista għażel it-tieni metodu u wassal għal stimolu ekonomiku u anki soċjali. B'wieħed mill-iktar ċertifikati dwar kemm dan irnexxa kienet l-aħbar li l-ammont ta' nies fil-faqar naqas bin-nofs minn 39,000 għal 19,000.